Keep calm and keep winning. Dan kien il-messaġġ tal-President tal-Parlament Ewropew Martin Schulz meta huwa ltaqa' mal-kandidati tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew. Filwaqt li introduċa t-tim dinamiku ta' kandidati għall-elezzjoni tal-24 ta' Mejju li ġej, il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar l-impenn u l-ħidma sfiqa li l-kandidati qegħdin iwettqu biex permezz tad-door to door iwasslu messaġġ pożittiv liċ-ċittadini kollha. Intant Schulz iltaqa' wkoll mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista fejn elenka l-prijoritajiet tiegħu għall-Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea. Fost oħrajn huwa tkellem dwar l-importanza li l-istituzzjonijiet Ewropej jiksbu lura l-fiduċja taċ-ċittadini. Huwa stqarr li l-politika għandha sservi biss bħala għodda biex tittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' kull individwu. Fid-dawl ta' dan kollu, Schulz saħaq li kienu dejjem is-Soċjalisti Ewropej li proteġew l-interessi taċ-ċittadini mingħajr ebda distinzjoni. Għaldaqstant huwa fisser kif din se tkompli tkun il-bażi tal-ħidma tiegħu biex l-Ewropa tkompli toħloq opportunitajiet ġodda għal ġenerazzjonijiet futuri.